Għal darb'oħra, l-eks deputat mexxej u Ministru Laburista Konrad Mizzi għażel li ma jidirx quddiem il-Kumitat Parlamentari tal-Kontijiet Pubbliċi. Dan ħabbru huwa stess permezz ta' status li ħalla fuq Facebook fejn stqar li skontu ma jistax jitla' jiexed għax l-avukat tiegħu mhux disponibbli. Bil-membri tal-Gvern mill-ġdid jibqgħu jiddefendu l-Konrad Mizzi ma jkundannawx dan in-nuqqas u jinterrompu l-membri tal-Oppożizzjoni meta ppruvaw isibu kompromess biex il-Kumitat jiltaqa' mill-aktar fis. Issib dwar nofsinhar tistgħu? Issib fil-għodur nofsinhar, marriċ mhux ma nistax. Jakkosta kollox inti trid iġġib il-Konrad Mizzi jiexed. U intom tridu tkomplu tawlu biex Konrad Mizzi ma jiġix. Laqqa xejn. Jekk nhar it-tlieta ma jiġix, tfisser qed ikompli iżomm dal-kumitat milli nagħmlu xogħolna. Issa jekk intom tridu tkunu parteċipi miegħu, ikompli tawwal. Kompeturu x'intom hu. X'affarijiet daw. Kummenti li ta' l-Net News Beppe Fenekadami fl-imkien ma' Keril Aquilina u Ryan Kallus intqal l-Oppożizzjoni Nazzjonalista se tibqa' taħdem biex toħroġ il-verità dwar id-deal skandalus tal-Electrogas wara li dan kien kundannat ukoll mill-Awditur Ġenerali. Irrid ngħid li Konrad Mizzi llum ma ġiex wara li l-bieraħ Robert Abela naqas li jappoġġja mozzjoni li saret min-naħa tal-Oppożizzjoni li permezz tagħha stajna nordnawlu il-liġi. Naturalment aħna min-naħa tagħna min-naħa tal-Oppożizzjoni ħanibqgħu nagħmlu dak kollu fis-seta tagħna biex nassiguraw illi Konrad Mizzi jkun jista' jiġi. Aħna konna disponibbli niltaqgħu illum għada pitada s-sibt il-ħadd meta hemm bżonn biex nassiguraw illi din ix-xhieda ta' Konrad Mizzi tibda. Issa l-intiża hija illi nhar it-tlieta illi ġej Konrad Mizzi jitressa quddiem dan il-Kumitat u jsirulu id-domandi. Domandi illi m'għandix dubju nistennew risposti għalihom, risposti li jitfgħu ħafna iktar dawl fuq seħħ f'dan il-kuntratt. Intant, fil-ħin li kien hemm il-laqgħa tal-PAC fejn suppost kellu jitla' jiexed Konrad Mizzi, il-Partit Laburista sejjaħ konferenzi tal-aħbarijiet bis-sorsi tagħna jikkonfermaw li dan sar biex tal-Labor jiddevjaw l-attenzjoni minn fuq il-PAC.